Il-Kummissarju tal-Standards Joseph Azzopardi mhux se jkun qed jinvestiga lill-Ministru Ian Borg brabta mar-rekit tal-liċenzji tas-sewqan kif spjega li għadda wisq żmien. Ta' filwaqt l-insista li tal-investigazzjoni taf tippreġudika l-proċeduri li għaddejjin fil-qorti, l-aħbar ħarġet wara li Arnold Cassola pubblika d-deċiżjoni ta' Zoppardi wara illi Cassola nnifsu talab illi ssir l-investigazzjoni. Dan kollu wara li fl-aħħar xhur Times of Malta żvelaw chats li juru kif Ian Borg li dak iż-żmien kien Ministru tat Trasport u persuni li kienu jaħdmu kemm il-darba wettqu pressjoni qawwija fuq uffiċjal ta' Transport Malta Clint Mansueto bilan illi jgħin xi persuni li jkunu tal-għajn għat-test tas-sewqan. Filwaqt il-Mansueto tnejn oħra li kienu jaħdmu ma' Transport Malta, Raul Antonio Pace u Filip Edric Zammit jinsabu akkużati illi parteċipaw f'din ir-reket u wettqu atti ta' korruzzjoni kienu żvelati konversazzjonijiet xokkanti minn diversi persuni. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Kummissarju tal-Standards sostna li l-ebda kummissarju għandu jinvestiga tali allegazzjonijiet li jinsabu għaddejjin bi proċeduri ġudizzjarji. Fost diversi chats kien hemm ħafna li spikkaw, fost oħrajn konversazzjoni bejn membru tal-Kleru u il-Ministru Ian Borg kif il-qassis kellu n-neputi til-għat student talab lil Borg sabiex jitlob għalih. Borg sussekwentament jinforma lil Mansueto sabiex joħsibu. Minkejja dawn l-allegazzjonijiet ġimgħa ilu l-Prim Ministru Robert Abela oġbu jħalli lil Ian Borg fil-kabinet miegħu u ġie qawwi mill-interess tal-poplu Malti Wawċi u dak nazzjonali.